Ninsabu fit-tempji tal-Ġgantija Għawdex fejn ġie inawgurat il-proġett ta' konservazzjoni ta' dan il-wirt arkeoloġiku li jilqal fuq minn 200,000 viżitatur fis-sena. Dan il-proġett ġie jiswa 2.7 miljun euro u mistenni saħħaħ il-prodott turistiku f'Għawdex. Il-ħamis filgħodu ġie inawgurat il-proġett tat-tempji tal-Ġgantija, proġett li sewa 2,700,000 euro mill-fondi Ewropej. Jinkludi l-ewwel nett il-bini ta' ċentru tal-viżitaturi għall-ewwel darba fl-istorja. Il-Ġgantija qatt qabel illum ma kellu post li fih wieħed jista' jifhem għalfejn il-Ġgantija importanti. Mbagħad għandna passaġġ fil-pajsaġġ naturali fl-Għeliqi li jwaslek għat-tempji u tisbieħ fil-pajsaġġ ta' madwar it-tempji kollha. F'diskors tal-okkażjoni il-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella tkellem dwar kemm dawn it-tempji huma uniċi u għaldaqstant kruċjali għal qasam turistiku. Il-wirt li għandna aħna kulturali is-second to none ma ssibu fl-ebda destinazzjoni turistika oħra. Allura nistgħu nippreżentawha bħala xi ħaġa unika li qiegħda f'Għawdex, tempji oħrajn bħalu li qegħdin f'Malta illi pajjiżi oħra fil-Mediterran bħalhom m'għandhomx. Il-Ministru Carmenu Vella spjega kif il-proġett ra l-bidu tiegħu f'Mejju tal-2009 u saħaq li l-poplu Malti jrid jibża l-wirt kulturali li ħallewna l-antenati tagħna u jkollu responsabbiltà li nħallu dan l-istess patrimonju lil ta' warajna aħjar milli sibnieh. Min-naħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex saħaq li permezz ta' dan il-proġett il-valur tal-Gżira Awċija għat-turist kompla jola fil-livell tiegħu. Importanti għaliex jagħti identità iktar lill-Gżira Awċija. Importanti wkoll għax jagħti iktar sosten lit-turiżmu fil-Gżira Awċija. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura José Herrera li qal li l-Gvern qed jistudja x'bidliet jeħtieġ isiru fil-liġi tal-wirt kulturali. Huwa obbligu morali jekk mhux addirittura legali għal-gvernijiet li jippreservaw il-wirt kulturali tagħhom mhux biss biex igawdwhom minn nies preżenti imma anke għall-futur. Intant iċ-Chairman tal-Heritage Malta John Buttigieg fisser kif għall-ewwel darba fl-istorja it-tempji tal-Ġgantija saru aċċessibbli għal kulħadd. Issa ġie aċċessibbli iktar kemm għal persuni li għandhom bżonn ċerti għajnuniet. Huwa aċċessibbli wkoll imma mhux biss fiżikament imma anke intellettwalment. Dan il-proġett fl-10 sena mit-twaqqif tal-Heritage Malta huwa wieħed minn sensiela ta' proġetti oħra fosthom dak f'Santiermu fejn mistenni jinfetaħ mużew tal-istorja militari. Għaldaqstant dan il-proġett huwa eżempju ieħor ta' tkomplija tal-investiment fil-prodott turistiku fil-Gżira Awċija.